Tlassa l-proġett ta' riabilitazzjoni tal-infrastruttura tas-sajt f'Għawdex li għalih kien hemm investiti €1,200,000. Dan wara li tlestew l-aħħar xogħlijiet li kien fadal fl-imġar fejn saru faċilitajiet ġodda għas-sajjieda. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri spjega x'kien jinvolvi wieħed mill-investimenti li saru b'finanzjament ta' €790,000. Illum il-ġurnata il-Ministeru għal Għawdex għandu issa xejn inqas minn 5 trailers kif ukoll tow truck sabiex jagħti servizz ġdid lis-sajjieda sabiex itellgħu l-opri tal-baħar tagħhom mill-baħar u jittieħdu fil-dry standings rispettivi jew fil-boaters rispettivi, però is-servizz ħajmur oltre minn hekk fejn dawk l-individwi li jixtiequ wkoll jieħdu l-bastiment tagħhom viċin jew fil-proprjetà tagħhom ser ikunu jistgħu wkoll jagħmlu dan b'servizz b'xejn mingħand il-Gvern. F'żona oħra f'dan il-proġett u b'investiment ta' €95,000 tpoġġa tagħmir li jinkludi winch ġdid u service pillars għax-xogħlijiet ta' manutenzjoni fuq il-bastimenti li jkunu qed isiru mis-sajjieda. Twaħħlu wkoll kameras tas-sigurtà biex jissorveljaw din iż-żona. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi spjega kif permezz ta' dan il-proġett li huwa kofinanzjat b'fondi Ewropej is-sajjieda wċin se jkollhom aktar faċilitajiet li huma iżjed siguri. Huwa investiment importanti biex niffaċilitaw il-ħajja tas-sajjieda biex itellgħu jniżlu l-bastimenti tagħhom, però dan wkoll investiment li forma parti minn kullana ta' investimenti illi saru fil-programm bejn l-2014 l-2020. Il-proġett kien jinkludi wkoll xogħlijiet ta' riġenerar li saru fix-Xlendi.